Il-kura tas-saħħa, il-forum ġodda tal-enerġija u li kell se jkunu fil-qoffol tal-festival li jiċċelebra x-xjenza u l-arti fil-belt. Dan tħabbar waqt it-tnedija tal-Festival tax-Xjenza u l-Arti li se jsir fl-aħħar ġimgħa ta' Settembru li se jkollu bosta attivitajiet innovattivi. Il-professur Alex Felice, il-koordinatur ta' Science in the City, qal li l-festival ta' din is-sena se jinkludi bosta attivitajiet interattivi għal kull min se jattendi fosthom għat-tfal. Qal ukoll li jitema għal din is-sena tiffoka wkoll lejn ix-xogħol tar-riċerkaturi f'Malta. Kull sena għandna tema prinċipali li ġofija jiżvolġi displays li konna ġol-belt. U dis-sena għażilna l-insaqsu d-domanda kif ir-riċerka tal-lum taħmi biex ngħidu hekk is-soċjetà tagħna, kif ix-xjenza li qiegħda ssir illum tista' tinfluwenza ħafna l-kura tas-saħħa, l-kura tal-mart, xikel, forum ġodda ta' enerġija. Bħas-sena preċedenti, l-attivitajiet se jseħħu mid-daħla tal-belt sa Pjazza San George. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri qal li Science in the City se tkun pjattaforma biex tiġbed ħafna ħaddiema l-aktar żgħażagħ biex jitlu f'din l-industrija tax-xjenza. Huwa importanti ħafna li nattiraw iktar nies li jitlu f'din l-industrija, li jaħdmu f'din l-industrija u jibnu karriera f'din l-industrija. U għalhekk Science in the City hija pjattaforma importanti ħafna sabiex tkun tista' tiġbed anke żgħażagħ ġodda ta' etajiet żgħar nistgħu ngħidu u tħajjarhom jitlu f'din l-industrija bil-mod li esperjenzaw l-affarijiet. L-attività qed tittellab kollaborazzjoni bejn riċerkaturi, akkademiċi u għad kbir ta' volontiera, għaqdiet mhux governattivi, aġenziji tal-gvern u artisti li flimkien qed jagħmlu Science in the City avveniment uniku annwali.